118 l-immigrant fosthom tarbija ta' twelid 5 tfal u 10 nisa iddaħlu f'Boiler Wharf fl-Isla għal ħabta tas-6 tal-ħamis filgħaxija. Kienet news li żvela kif kmien il-ħamis wara nofsinhar il-Forzi Armati ta' Malta bil-lanċa P-52 salvat lil dawn l-immigranti wara jiem ta' talbiet tas-salvataġġ. Iżda l-AFM tħallit fil-limbu mill-gvern bejn sema u ilma ftit il-barra mill-kosta Maltija. Dan biex tistenna xi forma ta' deċiżjoni minnu dwar fejn se jiddaħħlu jekk hu se jinżammu fiċ-ċentri ta' detenzjoni jew fuq xi bastiment fi bħra territorjali internazzjonali. Minkejja dan, il-gvern dam siket kważi 5 sigħat wara li ġie żvelata l-istorja tas-salvataġġ u siegħa u nofs wara l-isbark. Sakemm biex ibenġel is-sitwazzjoni, il-Ministru tal-Intern Byron Camilleri għamel apparenza fuq Facebook jgħid li jifhem ir-rabi tal-pubbliku għaliex jirrabja bħalhom. Nifhem li minkejja dan kollu fi ġranet bħal tal-lum fejn iċ-ċittadini Maltin jinkwetaw u jirrabjaw u jien l-ewwel wieħed nirrabja bħalkom. Iżda minkejja qal hu flimkien mal-Prim Ministru Robert Abela u mal-Ministru tal-Affarijiet Barranin Evarist Bartolo marru l-Libja darbtejn f'nofs pandemija biex irrażżan il-waslit immigranti, Byron Camilleri qal għal darba darbtejn li ma kellhomx għażla oħra ħlief li jdaħħal il-118 immigrant. Illum il-Forzi Armati ta' Malta ser ikunu kostretti idaħħlu numru ta' migranti irregolari. Din kienet sitwazzjoni fejn il-Forzi Armati ta' Malta ma kellix għażla oħra. B'dawn il-118 wasla tal-ħamis huma aktar minn 2100 immigrant li ġew salvati u ddaħlu f'pajjiżna meta sal-aħħar ta' Lulju tas-sena li għaddiet. F'pajjiżna waslu 500 immigrant anqas meta mqabbel ma' din is-sena. Iżda l-Gvern mhux jikkonvinċi fl-Unjoni Ewropea għaliex irnexxielu jirriloka 450 immigrant biss mill-1100 li ddaħlu f'pajjiżna. Din is-sena biss diġà ġibna 450 pledge ta' relokazzjoni ta' immigranti. Bekk minn tal-anqas 1600 immigrant se jkunu baqgħu f'pajjiżna. Kien lejn l-aħħar tax-xahar li għadda meta l-Gvern ħareġ espressjoni ta' interess għal bastiment bilan li fuqu jinżammu immigranti fi kwarantina. Sa issa għadu mhux ċar jekk dan it-tender ġiex aġġudikat jew le, bil-Ministru jgħid biss li l-proċess għadu għaddej. Ftit tal-ħin wara biex il-Gvern ikompli jbenġilha, tfaċċa l-Brigadir tal-Forzi Armati Jeffrey Kurmi fuq l-aħbarijiet ta' 8 tax-Xandir Nazzjonali sabiex jiġġustifika s-salvataġġ tal-118 immigrant fejn wissa li jista' jkun hemm aktar wasliet. Id-dajes li qed jitilqu huma ħafna. Dajes dingis qed jitilqu mill-Libja kontinwament. Ġieli jkollna 25-30 każ għaddejjin f'dak il-ħin fl-istess mument. U fejn ma tlaħħaqx il-Gwardja tal-Kosta Libjana tinterċedi l-Armata Maltija. Jekk ma jlaħqux huma, daw ħajbdew mbagħad jidħlu fis-Search and Rescue Region Malti. F'dak il-każ aħna rridu nikkoordinaw hija responsabilità tagħna. U għalli soldati kienu libsa l-ilbis kollu protettiv. Hekk kif wara l-isbark tagħhom f'pajjiżna, il-118 l-immigrant kienu mistennija jagħmlu swab test għal coronavirus u jiġu iżolati fi kwarantina.